Joseph Muscat qal li l-oppożizzjoni m'għandha l-ebda problema mal-operaturi privati tal-gass iżda mal-Gvern li meta privatizza monopolju statali ma ħax miżuri biex jipproteġi liċ-ċittadini. Ma nistgħux nifhmu kif dan il-Gvern illum ħajvota kontra mozzjoni illi fost oħrajn tipprovdi għat-trasparenza. Mozzjoni illi taqbes għall-konsumatur u tgħid ejja naraw illi il-konsumaturi u n-negozji jingħataw iċ-ċans li jibbaġġettjaw l-ispejjeż tagħhom għal matul is-sena. Qal li l-Gvern għamel diversi U-turns fil-qasam tal-enerġija li jkomplu juru nuqqas ta' politika ċara għal dan il-qasam. Il-Gvern biddel ukoll il-verżjoni tiegħu dwar is-sussidji u reġa' lura l-politika ta' Gvern nazzjonalista preċedenti tal-Lemin estrem. Jekk hemm il-flus biex tirdoppjaw il-pagi tagħkom, għandkom issibu l-flus sabiex tgħinu lill-familji Maltin u Għawċin. Hija kwistjoni ta' prioritajiet u xejn aktar. Il-mozzjoni li l-Gvern ivvota kontrija kienet titlob lill-Awtorità Maltija r-riżorsi biex tippubblika kif approvat iż-zidiet fil-prezz tal-gass u tirrevedi l-mekkaniżmu li tuża. Id-deputat Laburista Joe Mizzi li ressaq din il-mozzjoni qal li l-kejl użat mill-MRA juri inkonsistenzi kbar fil-prezzijiet tal-gass meta mqabbla mas-suq internazzjonali. Id-deputat Michael Farrugia qal li l-Gvern kiser il-weda li jekk jogħla l-gass tingħata għajnuna lill-konsumaturi. Waqt li d-deputat Laburista Marlin Pulicino qalet li l-uniku mezz biex ikollna aktar stabilità f'dan is-settur huwa billi nużaw ir-riżorsi naturali li joffri pajjiżna. Il-Gvern permezz tal-Ministru Tonio Fenech, George Pulicino u Chris Said qal li l-mozzjoni ma tirriflettix ir-realtà li l-konsumatur huwa protett u li l-mekkaniżmu użat mill-MRA huwa ppubblikat.